Il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia jinsab taħt pressjoni kbira għaliex il-mossa li għamel fil-Parlament nhar it-Tnejn li għadda kienet prevedibbli. Tant li meta saret it-talba fil-Parlament, il-Gvern der preparat u l-Oppożizzjoni spiċċat trid issib min se jitkellem dak il-ħin. Ikkumenta dwar dan il-Prim Ministru Joseph Muscat fl-attività politika tal-ħadd filgħodu. Għamlu dak li kien ovvju li ħajjiġri. Ma nistax nifhem kien qalu konna qegħdin nistennew li jitolbu diskussjoni b'urġenza dwar rivelazzjonijiet u tkellimna jiena u d-Deputat Prim Ministru fuq it-telefon il-ħadd flaxija stess. U għedna isma' daħħa jiġri hekk x'taħjar li jsir u ftemna jiena u Chris Fern u mbagħad Kristel laħħa quddiem il-grupp parlamentari. Isma' ejja meta tsir din id-diskussjoni ejja naċċettaw li ssir din id-diskussjoni u nimxu l-qudiem bid-diskussjoni fejn nippreparaw min-naħa tagħna u ngħidu iva. Iffaċċjat b'din il-kritika qawwija internament, il-Kap tal-Oppożizzjoni għażel li joħroġ bi storja giddiba fil-mument. Storja li tajt li l-Prim Ministru ma rridx din id-diskussjoni u l-fatt li sar id-dibattitu ħoloq disgwit mad-Deputat Prim Ministru. Delia kien kostret jagħmel dan anke għaliex inqabad fuq seq waħda meta ħareġ sejħa l-medja fl-istess ħin li sar id-dibattitu. Kif omna biex ngħidu iva li d-diskussjoni ssir, in-naħa tal-Oppożizzjoni baqgħet tħares ejja nnifisha. Qalu wara, ħajaċċettaw u min-naħa tagħna kellna kelliema wieħed wara l-ieħor, waħda wara l-oħra. Ippjanati u lesti kif ħajitkellmu, il-punti li ħajqajmu biex ħadd ma joqgħod jirrepeti l-argumenti, nafu kemm hemm ħin allokat għal kull wieħed u min-naħa tal-Oppożizzjoni ħajjippruvaw dak il-ħin jitkellmu bejniethom min ħajitkellem kellhom diġà konferenza tal-aħbarijiet lesta waqt il-ħin tad-dibattitu, allura jinsewwa ngħid. Dan kollha reċti. Joseph Muscat qal li dan huwa xhieda li lanqas il-Partit Nazzjonalista stess mu jieħu l-proposti tiegħu bis-serjetà.